f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Sara ta' tajba minn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla għall-edizzjoni ta' prime time il-lejla. Il-mistiedenti għaj l-atturu xandar Joseph Borch. Lil Joseph erba' minn nies biss fil-ħajja ta' kuljum jirreferu għalih bħala Joseph. Il-bqija kulħadd jirreferi għalih bħala George. Meta jitkellem fuq tfulitu, George jirrakkonta li fil-primarja għallima bin-negattività tagħha għal numru ta' snin ġallitu jemmen li mu kapaċi għal xejn. Eventwalment la darba kiber, Joseph iddeċida li jisfida lilu nnifsu u jkompli l-istudji tiegħu biex illum il-ġurnata għandu professjoni fis-soċjal. Ħaniltaqgħu ma' Joseph minn hawn ftit ieħor għax prime time jibda issa. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Nilqakom għal prime time illum it-tliet imma l-ħafna daqs li kieku huwa jum il-ġimgħa x'għada ħangawdu festa pubblika, aħna ħankunu qegħdin hawnhekk bi prime time u min jaf kemm minnkom għada għandhom xi invit għal xi tieċa x'issa l-istaġun tat-tiġijiet jinsab fl-aqwa tiegħu. Wasal il-ħin biex illaqgħakom mal-mistieden tiegħi l-lejla. Għandu karattru sensittiv, il-kulur favorit tiegħu huwa l-oranġo u jobod bil-kbir l-istaġun tas-sajf. Nilqa' miegħi lill-attur xandar Joseph Borch. ċanna, kif? Kem toġobni dil-bicċa. Għandi pieċir, Tantiħ. għandek raġun fajt naqra hemmhekk, għax għandna l-mużika naqa' baxxa. Ma tantx nisma' jien. Le, ma ħarġunniex il-permess illum, ma nistgħux nagħmlu l-mużika. La mela hawnhekk il-belt. Xort għandek sassieqa. Tista' takkomoda ruħek ara Nelli wasal. Wasalna. Assa dik jekk timbaħ biex tkeċċi. Ħanara kif ħanpoġġa ħabba l-buttuni ma mrux nolqtok. Tuħux qatta, all right. Vera tobodu s-sajf. Ma. Għaliex imma? U disħana xi Peter fija. Wieħed minn dawk li laqqas biss toħroġ il-barra. Le, jiena nagħmel il-kontra tan-nies. Fis-sajf noqgħod nara l-film. Min joqgħod jarhom fix-xitwa u inti toqgħod tarhom fix-xitwa nkunu għaddejn il-programm u hekk jibdew isemmu l-camera persons u l-mistiedna rajdak sabiħ u jien innizzel. Issa noqgħod narhom Timla l-lista. Għandi bżonn dettalji biex nirreġistrak tradizzjoni ta' prime time. Isemmu kun jom? Joseph Borch. Imma fir-realtà, fil-ħajja ta' kuljum, min jgħidlek Joseph? Dar bir sommi u missieri. Għax bija kulħadd George. Kulħadd George. U jekk tgħid li Joseph inħossok stramp. U meta jgħidu Joseph u tkun barra tħares imma jew le? Le, titajat xi darbtejn tlieta. Biex imbagħad tirrealizza li għalik. Sapalija ħandux. Data ta' twelid. Mela 30 ta' wissu. Fl-aqwa tas-sajf. Imma xek. 1976. 1976 fejn inti mwieled? L-isptar il-Pjetà. U dejjem qatt il-Gargur. Gargur, professjoni. Supporting social worker. Supporting social worker. Inti bniedem li ovvjament bil-professjoni tiegħek tiltaqa' ma' ħafna persuni, sitwazzjonijiet diffiċli. Stejjer. Però kull min jafek jaf kemm inti ta' karattru sensittiv. Kif jirnexxilek tkampa ġurnata wara fuq ix-xogħol? Bit-training. Ħafna training. Is-sultan jirrikjedi li kull xahrejn titmur għand psychologist. U dik nagħmel appell dejjem nagħmilha fi programmi li psychologist għandna ntaħluh fit-timetable tagħna, mhux għax tħossok ħażin. Bħal meta inti tmur għand beautician jien naf darba kull 6 xhur biex tagħmel facial, ara li għal darba f'sena jekk mhux kull 6 xhur tmur għand psychologist għax kieku taf x'ħajja ngħixu il-laħwa kemm ikun hawn paċi Malta. Għandkom ukoll regola li kull darba li tispiċċaw mix-xogħol għandkom rutina. Kemm jista' jkun ma tintaqas ma' nies, ma tmurx id-dar mal-ewwel, tieqaf x'imkien għall-kwiet, tbattal l-iskora, tipprova tħallija x-xogħol, tippikja l-iskora tad-dar jew tal-ħajja ta' kuljum,
u tkompli. Imma jien nagħmilha ġifieri kważi wara kull shift. Jew mur x'imkien ħdej il-baħar, sa jiena naħdem bil-lejl biss. Alla jkun sabiħek xi 6 ta' filgħodu, 5 u nofs ta' filgħodu moħdej il-baħar. Ovvjament biex għandek il-professjoni li għandek illum il-ġurnata kellek tkompli tistudja, attendejt korsi fl-università, da kollu meta kont adult. Mela. Di għalik kienet sfida kbira li tkompli tistudja. Għara, l-lum għandi ħanalaq 47, ġifieri qed ngħidu kelli 40. 39-40. Ma kontx temmen li kapaċi li tkompli tistudja inti? Le, għaliex minix persuna tal-iskola. Jiena pereżempju anka ħanieħu sem jien naf nagħmel il-pento. Tinix l-iskript dakinhar tar-rehearsal, titiju li ġimgħat qabel ħanoqgħod nistudjah, narah, fejn ukun hemm xi kelma rrid insaqsi jew nispelli minix xi wieħed tal-iskola, l-iskola qatt ma ridta. Però jekk tħares lura lejt fulitek dejjem tirrakkonta li għallima partikolari bin-negattività tagħha affettwatek. Affettwatni ħażin, l-lum ġurnata ngħidilha grazzi imma, għax wasal fejn wasalt bis-saħħa tagħha, fis-sens. F'liema sens? Mela, dimmi ta' kont żgħar kont imqareb ħafna, dak iż-żmien illum ma stax tagħmel, imma kienet torbotni pereżempju mas-siġġu, jasal il-Prize Day fejn kulħadd jieħu sem jew il-konsert tal-miliet, jien immur tgħidli le, inti hawnhekk ħdejja bil-qiegħda fuq is-siġġu ma tieħu sem. Taf kif? Niftakar fit-tfulija kollha l-iskola ritrat wieħed għandi li bestarajek bil-mal. Pija qatt ma kienet tinkludik. Le, qatt. Għax tgħidli inti m'intix kapaċi, inti mqareb, inti mhux tajjeb għalaw, eċetera, eċetera. Meta kbirt, dak il-leħen baqa' ġew id-dnejja. Jien naf pereżempju bdejt l-ewwel kors ta' drama. Nasal sal-bib u nerġa' lura lejn id-dar. U ommi tgħidli int ma kellekx tmur il-kors, tħassar ma. Tiġi l-ġimgħa ta' wara u nerġa' mmur. Tiffinta l-iskużi. Għamilt xi 3 darbiet hekk, imbagħad kien hemm ħabiba tiegħi imbuttatni u tħalt, all right. L-istess biex nistudja f'kull oġġett jien naf għat-television, meta tlajt l-ewwel darba l-park, niftakar l-ewwel darba li tlajt l-Istitut Kattoliku kienu għamlu plejta ġaħan u tawni main part. All right, sal-ġimgħa production week kollu s-sibt bikki minn dak il-kbir, il-lom jgħidra ċempillu ma jgħidrom li ma niflax ma rridx immur. Taf kif, il-qasad li minn moħħi li ma sax tagħmel għandek teatru minn li bin-nies. Imma dejjem dal-leħen ġew id-nejn inti m'intix kapaċi, ħadd muru ta' qaċċajt, inti m'intix tajjeb. Meta bdejt nikber aktar, bdejt nisma' leħen ieħor. Inti tajjeb, mur, inti tajjeb, niġġielet ma daw l-ħna, nimmaġinhom ta' ma sax tismagħhom. Sibijiet fir-realtà. U dilla li ma kont intqajt magħha. Wara xi 5 snin li bdejt nagħmel dak iż-żmien hawnhekk fuq kont nagħmel sija żmien kuljum. Kien ġajlu 5 snin għaddej u nintaqa' magħha l-belt qalt li kemm nieħu pjaċir narak, kemm inti bravu, kemm tkun sabiħ. U għattilha isma' bis-saħħa tiegħek u mhux, Jiġifieri qalt dejjem nisma' lilek tgħidli m'intix kapaċi, imma fl-istess ħin ngħidlek grazzi għax jiena kont qiegħed niġġieled miegħek das-snin kollha. Biex nuri x'insarraf. Biex nuri isma' li jien neħe tajjeb. Nista' nagħmilha dik bħal ma jista' jagħmilha ħadd ieħor. Flexis Fortify fih doża qawwija ta' collagen li jistimula r-riġenerazzjoni tal-qarquċa fil-ġogi biex inkun nista' niċċaqla iktar faċilment u nkompli bir-rutina tiegħi. Apparti l-Flexis Fortify, għandi spiżjar issib prodotti oħra Flexis, Flexis Capsules fil-forma ta' pilloli u Flexis Plus għas-saħħa kompluta tal-ġogi tiegħek. Joseph, jaħseb ħaġġib il-tejju l-lum miegħek. Le, xtejja, kieku kull maw kien ħarbat. Ma kienx imur tajjeb ma' Nelly. Le, dak f'din l-iskeda stidnitni bih x'isima tagħmel Pink Panther, Nevis. U mort jien, il-kamra persons ħadd ma jista' jiċċaqlaq hekk, jekk jiċċaqlaq xi ħadd iqum minn fuq is-sofan u jinbaħ, jekk Nevis bit-tablet f'idejha baqgħet hekk qas iċċaqal qed għax tiċċaqlaq. Issa mela. Għamlu ħbieb u Nevis meta tagħtu il-muffin, hemmhekk korrajt. Mhux l-ewwel kelb tiegħek però Teo. Le, mhux l-ewwel wieħed. Kelli 2 oħra, kelli 3 iqtates, ġifier kien hemm. Għandi rakkont, ma nafx hekk vera jew le, wasal li għal-widnejja li darba kont qiegħed fuq il-palk u għattur ieħor bisbal tajjarlek sinna vera. Mela. Kif ġrat? Konna din nagħmlu tzija Lavinja fuq it-Titanic, konna jilu Renzo Bonella, tul bravo ħafna. U dan kellu jtini daqqa supposta ħarta, aħna ta' parsi konna buddisti kelli Budda fidejja u jien ta' parsi nitfixkelu tal-Budda jaqgħu jsir frak u dan jibda jsawatni tini daqqa ta' ħarta u jtajja l-sinna id-dem ħiret u ġieħ
Dan kien il-sib, ġifieri kien fadal il-ħadd. Ġifieri literalment laqtek ħażin u taret is-sinna ta' U vera. taret, is-sinna. U rrealizza fuq il-park ġara. Le, u bat wara, taf li kisirt li s-sinna, bis-serja ta' għadit l-mella, għaw, taret is-sinna, ximkien fuq il-parkiet. Ħammarru naqfa żgħira ta' reklami, kif niġu lura ħan nitkellmu fuq waħda mill-ikbar biżat ta' Joseph, il-labar. Mhux tal-inxir, imma tal-vaċċini. Ħan nitkellmu fuqhom minn hawn ftit ieħor. Però qabel ma mmorru għar-reklami nixtieq infakkarkom li aħna flimkien ma' AAA Affordable Appliances għandna kompetizzjoni għalikom fejn b'din il-kompetizzjoni jekk toħorġu rebbieħa literalment meta ħadd ivvjaġġaw u anke meta ħadd morru għall-vakanzi tagħkom dejjem ħatkunu puliti u bla ħwejjeġ imkemmxin għax tistgħu terbħu ħadida tal-modija pocket size li literalment tistgħu toħduha fil-bagalja magħkom. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni faċli ħafna. Tridu turuna ritratt tal-ħadida tal-modija l-qadima tagħkom u għalfej għandkom tkunu intom ir-rebbieħa. B'dak ir-ritratt grazzi għal AAA Affordable Appliances tistgħu toħorġu rebbieħa. Ħommorru għal fażera ta' reklami Primetime ikompli dal-waqt. Għalina n-nisa l-ġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-ġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. Kun salad dressings, free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Made with love. My skin has always been on the dry side. I feel like everyone has better skin than me. I feel like my skin is a lot more juicy. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point. Total Tools, super on quality, super on price. Angle grinder 750 watts għal prezz ta' 69 euro u 71 ċentesmu. Total Tools Malta. Segwina fuq Facebook. Kun food products free from flavor enhancers, made with quality ingredients. Kun. Made with love. Kun. Made with love. Best Deal Properties. OK Home. Bring life to your home. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Narakom lura għal prime time il-lejla jgħat fil-kumpanija tajba ta' Joseph Borch, l-attur u xandar li kulħadd jafu bħala George. Għajma, għed tisibak strab ġo id-nejjat. Najjat lek Joseph. Il-laħwa. Waslu fidejna ħafna ritratti antiki. U hemm ritratt ta' wieħed tifel li derbila għal-kwiet. Għarek tarfux naqra, għarek tafx minnu da. Ta' il-prazzet. Kemm kellek żmien 6-7 snin? 6 snin, u dak iż-żmien. 6 snin. Għawek tidher serju kwiet, imma qalu li kont mill-iktar enerġetiku. Żgur. Daskom għafżatni jom mera marħambit il-libsa. Għax taqsam li barfa fuq. Waħda mill-ikbar biżat tiegħek huwa l-labar. Il-labar. Il-vaċċini. U int mort l-Indja. Mela, ma naskom il-waħda ħadd. Kif għamilt imma kif irnexxi? Ara, meta mort l-Indja, tant kemm kien hemm u tant kemm il-nurses
tal-Poliklinik tal-Florjana kienu tieħdu pjaċir jitku għax nagħmel il-kommedi biex nieħu waħda li flok bħal mamlu sħabi marru f'darbtejn, jien mort naħseb ferba darbiet. Għax kont tkun entertainment għalihom. Għax dara ġejjer b'darajja taħ. Tkun għadha dal-bot laqqas mis-set miegħek. U jiġu momenti ġili ġrawli li qed ittieli għaw nħosslu ġeħ in-naħa l-oħra. Però mill-ftit li sirt nafek, fadlina 30 sekonda biss, tip ta' persuna li l-biżat tiegħek ma tħallihomx waqfuk milli tagħmel azzjonijiet u tgħix il-ħajja. Nitlef esperjenza bħall-Indjanzi kien jiddispeċini, għax l-lum il-ġurnata dik l-esperjenza bidlet li ħajti. Intu kont hemmhekk volontarjat? Iva, konna ngħinu t-tfal u kienet xi ħaġa li xejn sirt napprezza aktar il-ħajja. Xinajdlek, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, nawguralek s-sajf it-tajjeb għalkemm ma tantx għal qalbek, m'hemmx tagħmel. Ma fadal sa Settembru. Dal-waqt jibda. L-xahar dak. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, ħan niffaċilitawlek ħajtek fil-kċina grazzi għal Fior di Vita, fil-fatt tal-li kan selezzjoni sabiħa ta' prodotti Fior di Vita li żgur tista' tgawdihom f'kull ħin tar-ġurnatek, f'koll grazzi għal Yogiti għalli kan selezzjoni sabiħa ta' te naturali li tista' tgawdih jew fil-format klassiku jew nkella issa li saħan it-temp tista' wkoll tgawdih bħala xarba friska għal dan it-temp sħun tas-sajf. Grazzi ħafna George u l-komplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi l-lejla ħan niltaqgħu għada fit-8 ta' filgħaxija, però qabel ma nħallikom nixtieq infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Whole Earth Organic Sparkling Drinks. Biex tipparteċipaw f'din il-kompetizzjoni faċli ħafna, letteralment kemm taqbdu l-mobile tagħkom bħalissa u tieħdu ritratt tal-iskrin waqt li jkun għaddej dan l-appell. La darba jkollkom dak ir-ritratt fil-mobile tagħkom u mbagħad tibatulna permezz ta' messaġġ privat jew fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi jew inkella Instagram bonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatunna grazzi għal Whole Earth Sparkling Organic Drinks tkun tistgħu tgawduhom ovvjament f'dan it-temp sħun tas-sajf, ovvjament m'hemm xejn nisbaħ milli naqra xarba friska. Jien ngħidilkom grazzi tal-kontu qegħdin miegħi l-lejla, nawguralkom il-lejli tajjeb, komplu segwu l-istazzjon favorit tagħkom, l-istazzjon 1. Saħħa, ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Eleve Feminex hija mediċina ġdida biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. We are Cosmopolitan Developments. Total Tools Malta. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Eva Garden. Privé Hairdressing. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.